bissa l-rasek, għax hawnhekk mhux font. M'hemmx konfidenzi ma' dik ta' xara bjont. Għatlek todox għax jistaddu widnejk. Ara l-ħuk ma titilqux minn ħdejk. Uġibba malja ċangata u kappel bil-pizzi. Xuftina blu ikla imħar u rizzi. Uġibba bħala barmil u ġelat tal-gallettina. Għaddu is-sjuf li ma spiċċaw xalina. Bitbajja l-ġibba għadda tinkina. Uġibba ix-xemx qed tiżreġ ħassiru skarnati. Uħorġu l-ftar